Nixtieq nsellem is-semmija kollha ta' Radio Marija f'dan il-mument illum sejrin nirriflettu fuq it-Trinità Qaddisa. Ovvjament maħniex ħanamlu xi trattat ta' teoloġija sistijaj dwar it-Trinità hemm xi ħaġa li ma nistgħux nifhmu, però aktar se nħallu l-misteru ta' Trinità Qaddisa kif dawwal anke il-ħajja tagħna kemm umana kif ukoll il-ħajja tagħna bħala nsara fi Knisja. Però hekk qabel nitlu għal din riflessjoni tagħna llum nixtieq minn qalbi li nifqu ftit momenti fiskiet u nitolbu l-Ispirtu Santu ħalli jkunu li jista' jgwidana, jkunu li jkun jista' imexxina. Spirtu Qaddis Alla nitolbuk sabiex inti tinżel fuqna l-koll f'dan il-moment. Daħħalna inti fil-qalba tal-misteru ta' Ġesu, daħħalna inti fil-qalba tal-misteru ta' Trinità. Nitlob lilek Għażiż Ommi Marija, inti li intom il-Knisja, sabiex inti takkumpanjana f'dan il-moment. Daħħalna fil-qalb immakulata tiegħek, ħalli miegħek u minn qalbek u permezz tiegħek nikkontemplaw dal-misteru ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ingrazzjawkum lej għal dak li stam il-fostna f'talin. Amen. Mirreżisti kif qedtilkom sejrin nirriflettu ftit fuq it-Trinità u l-ewwel ħaġa li hekk riflessjoni xtieq impoġġi għalikom hija din. Aħna ngħixu f'soċjetà anke f'Malta illi għandna diversi persuni illi jistqarru twemmin differenti fejn jidħol l-esistenza tal-Alla. Hemm min jgħid li Alla ma jeżistix. Hemm min jemmen li teżisti xi ħaġa. Hemm min li jeżisti Alla li jista' jkollok relazzjoni personali miegħu u anke fost dawk li jemmnu li jeżistu Alla għandna ħanitek immaġni realtà kif inħarsu lejn Alla b'mod differenti skont ir-reliġjon li wieħed jappartieni għaliha jew inkella skont l-Alla kif joħolqu kif jidhirlu li hu għandu jħares lejn Alla. Il-mistoqsija li nixtieq nagħmel għaliex nemmen illi jekk ma nagħmluhiex però tkun qed tisfidana b'mod mingħajr ma nindunaw u qatt ma nkunu riflettejna fuqha. Li temmen falla li hu Trinità jew li temmen li falla li mhuwiex Trinità. Ġifieri aħna l-insara kif muridilna fil-kelma tagħna tliet persuni falla wieħed. X'differenza hemm bejn persuna bħalna l-insara li jemnu falla li huwa Alla Trinità għal persuni oħrajn li jemnu li Alla mhuwiex Trinità ma Alla hu persuna waħda daqshekk full stop. Tagħmel differenza kieku Alla mhux Trinità. X'differenza tagħmel lilek fil-ħajja tiegħek? Qatt irriflettejt int miegħek innifsek li Alla huwa Trinità x'differenza tagħmel fil-ħajja? Mhux differenza tagħmel biss fit-tagħlim tagħna però x'differenza tagħmel fil-ħajja tagħna. Jiena nemmen u perswas minna din li tagħmel differenza kbira propju fid-dawl ta' dak illi sejjer ngħidilkom. Il-Mulej Ġesu irrifera lilu nnifsu fil-Vanġelu bħala għandu kuxjenza kbira li huwa l-iben tal-missier u fl-istess ħin huwa wkoll dak li jagħti l-Ispirtu. Kif il-fatti Ġesu f'Pentekoste meta daħal fil-ċenaklu quddiem l-Apostli u jagħtihom l-Ispirtu, nefaħ fuqhom l-Ispirtu Santu. U allura naraw li anke fid-diskorsi li jagħmel Ġesu naraw li huwa pereżempju għandu l-istess awtorità ta' Alla li jaħfer id-nubiet kienet ħaġa riskandalizzat lil Lut. U propju minn din ir-revelazzjoni ta' Kristu għal xi aħna tilqu dejjem minn Ġesu nistgħu naraw hekk laqda kbira tiegħu mal-missier, laqda tiegħu mal-Ispirtu Santu sakemm fir-riflessjoni wkoll tal-Knisja matul is-sekli waslet li jarfet din il-verità sħiħa li Alla huwa Alla Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu. Kif tallimna meta konna żgħar tliet persuni imma Alla wieħed. Biex ngħidlek dak li huwa fil-qalba ta' dan il-misteru ta' Alla Trinità eżisti hija din il-komunjoni, din ir-rabta, din l-għaqda, din komunità ħansejħilha hekk ta' mħabba. Alla eżisti fih nifsu huwa komunjoni ta' mħabba. U din eżisti meta aħna nifhmuha mhux qed ngħid li nistgħu nifhmu l-misteru tal-Alla b'mod sieħ, imma meta nħallu din ir-realtà aħjar ngħidlek iddawwal il-qalb tagħna, iddawwal l-eżistenza tagħna, allura nifhmu kif li Alla huwa Trinità tagħmel li differenza kbira fil-ħajja tiegħi. Għaliex? Għaliex il-Bibja tagħmel affermazzjoni, statement qawwi ħafna fuq il-bniedem. Meta fil-tib tal-Ġenesi tgħid li Alla ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu. Mela, il-bniedem maħluq fi xbija Alla. Alla li huwa komunjoni ta' mħabba.
U allura sistija l-mistoqsija dina meta qed tgħid il-kelma Alla il-bniedem, minnu dal-bniedem li hu maħluq fi xbija Alla? Mhuwiex il-bniedem bħala raġel waħdu, bħala mara waħda, ċertament ħad persuni singoli huma xbija Alla, però li hu fi xbija Alla hija il-komunjoni bejn l-bnedmin, l-aqda tagħna bejn l-bnedmin li hija maħluqa biex tirrifletti l-aqda li hemm f'Alla li huwa komunjoni ta' mħabba. Mela eżistija din il-komunjoni din l-aqda fl-imħabba ta' bejnietna bħala bnedmin illi tirrifletti fil-milja tagħha il-komunjoni tal-imħabba ta' Alla. Alla li huwa komunità, komunjoni ta' mħabba fih nifsu. U propju l-ewwel komunità ta' mħabba fil-bnedmin illi turi hija xbija ta' Alla li hu mħabba, Alla li hu Trinità, hija l-għaqda fl-imħabba bejn ir-raġel u l-mara fi żwieġ. Meta il-kelma Alla tgħidilna raġel u mara ħalaqhom u ħalaqhom fi xbija tiegħu, ħalaq fi xbija tiegħu ir-relazzjoni ta' bejn ir-raġel u l-mara bħala komunjoni ta' mħabba eżistijaj. Ek din hija iżbuħija eżistijaj meta nifmu li l-bniedem maħluq fi xbija Alla. Aħna nkunu tassew xbija Alla fuq din l-art meta nkunu qegħdin nirriflettu l-imħabba ta' bejnietna li għandha l-qawwa tagħha fih. L-għajn tal-imħabba ta' bejnietna tinsab f'Alla Trinità. Allura wieħed jista' jħares li jafti b'dan il-mod. Alla l-imbierek tant ħabna illi biex ngħidu hekk poġġa d-DNA tiegħu ġewwa fina li huwa l-imħabba sabiex aħna fuq din l-art nuru fil-veru sens tal-kelma din l-imħabba tiegħu. Però din ir-realtà marret ħażin eżistiji. Marret ħażin għaliex id-dnub li daħal fil-bniedem propju ikisser il-komunjoni l-għaqda bejn il-bnedmin. Tifhmuni, id-dnub ikisser l-għaqda bejn il-bnedmin. U allura meta d-dnub ikisser l-għaqda bejn il-bnedmin, x'ikun qed jagħmel? Ikun qed ikisser fuq din l-art iġbija li Alla stess poġġa tiegħu. U li mixbija tiegħu li Alla poġġa fuq din l-art mhix istatwa imma hija l-komunjoni l-għaqda fl-imħabba bejnietna. Araw eżistijiet tal-limit kbar li joħorġu mill-episodji ta' Adam u Eva fil-ktib tal-Ġenesi. Adam, il-leva fil-li kien ħares liha dina għadma minn għadmi, laħam minn laħmi, bċertu skantament. Meta mbagħad wara d-dnub, Alla jgħidlu dik li inti tajtni. Mela dik li kienet għadma minn għadmi laħam minn laħmi, dik li Adam jitkellem dwarha biex ngħidu hekk tant imħabba u passjoni, f'daqqa waħda ssir dik, sempliċi oġġett, dik li inti tajtni. Li inti tajtni, nesa li dina r-rakkonti dinna ħarġet minnu, dik li inti tajtni. Xi ħaġa li saret barra minni, xi ħaġa li ġanfrit minna, saret dik. Saħansitra wara anke Adam isejjaħ il-martu Eva. Jiġifieri u meta inti qed issemmi hemmhekk daħlet in-nuqqas ta' gwaljanza, daħlet ċerta awtorità ħażina. Allura eżistijej, nifmu li d-dnub ikisser din l-immaġni tal-imħabba li hija primarjament